Insemmilkom dan huwa il-programm News.mt. Minn żmien għal żmien isiru appelli biex l-età tal-konsens sesswali tinżel għal 16-il sena. Daqqa jkunu l-professjonisti li qajmu s-suġġett u daqqa jkunu il-politiċi. Huwa fatt magħruf li l-adolescenti huma attivi sesswalment, iżda nantuhom il-barka legali. You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Never knew that it could mean so much. Rridu naraw iż-żgħażagħ ukoll kif ħajġu effettwati għax din il-liġi hija hemmhekk biex tipproteġihom. Ġifieri l-età tal-konsens qiegħda hemmhekk għal xejn iżjed ħlief biex tipproteġi liż-żgħażagħ tagħna. Però mill-banda l-oħra ma tridx li din taħdem kontra tagħhom ukoll. F'Malta l-età tal-kunsens sesswali hija 18-il sena. Iżda dan ma jfissirx li l-adolescenti f'Malta mhumiex attivi sesswalment. Fil-fatt, studju ppubblikat is-sena li għaddiet mill-awtoritajiet tas-saħħa juri li 40% tal-adolescenti ta' bejn is-16 u 18-il sena kienu attivi sesswalment. L-attitudni ta' wħud mill-adolescenti lejn is-sess ukoll mhix xi waħda riġida wisq. Pereżempju, 27.7% qalu li l-idea ta' one night stand hija xi ħaġa li m'għandhomx problema biha. 10.7% ta' dawk attivi sesswalment qalu li kienu għadhom kif saru jafu lil parti l-oħra meta kellhom x'jaqsmu magħha. 17.3% qalu li kienu ilhom jafuh jew jafuha ftit ġimgħat. Nofshom qalu li kienu ilhom jafu lil parti l-oħra ftit xhur u kienu biss 5% li kienu ilhom snin jafu n-naħa l-oħra. 16% qalu li kienu f'relazzjoni stabbli. Minkejja li dan l-istħarriġ professjonali juri li l-attività sesswali fost l-adolescenti hija realtà, il-liġi Maltija tqis dan kollu bħala illegali. Forsi huwa minħabba diverġenza bejn ir-realtà u l-liġi li fil-passat kien hemm bosta persuni, partikolarment politiċi li għamlu appelli biex din l-età tinbidel u minn 18 tinżel għal 16-il sena. Fosthom kien hemm il-Kummissarju tal-Liġijiet Franco De Bono, is-Segretarju Parlamentari José Herrera u l-wib tal-Grupp Parlamentari Laburista Godfrey Farrugia. Meta tkellem dwar is-suġġett ma' News.mt il-ġinekologu Ray Gallia fakkar dwar is-sitwazzjoni fl-Ewropa. Ta' min wieħed jgħid li fl-Ewropa l-età hija iżgħar minn li hija Malta, hija ta' around about 16 years. U allura għaliex aħna għandna nkunu differenti. Ma mill-banda l-oħra għandna bil-fors niffollowjaw il-kulħadd bil-fors. Ma' News.mt l-avukat Andy Ellul sostna li r-realtajiet tal-lum huma differenti minn dawk ta' żmien meta nkiteb il-kodiċi kriminali u għalhekk tkun ħaġa tajba li jerġa' jkun hemm dibattitu dwar is-suġġett. Wieħed irid iżomm f'moħħu li l-kodiċi kriminali ilu magħna fis-seħħ għal aktar minn 150 sena, ġifieri dak l-artikoli li dak iż-żmien kien jagħmlu sens, illum il-ġurnata jista' ma tantx jagħmlu daqshekk sens fir-realtà tas-soċjetà tagħna. Pereżempju, persuna ta' 17-il sena dak iż-żmien, żgur illi l-maturità tagħha mhijiex daqs persuna ta' 17 sena llum il-ġurnata. Ray Gallia jsostni li hemm diversi aspetti x'wieħed jikkunsidra meta jiġi biex jieħu deċiżjoni simili. Però għandek ħafna fatturi li jidħlu f'din is-sitwazzjoni, mela għandek senarju fejn inti għandek żewġ żgħażagħ ta' 16-17 sena li daw qed joħorġu flimkien u minn ħaġa għall-oħra jispiċċaw li jkollhom x'jaqsmu. Xi ħaġa ħażina ħafna f'din tista' tikkompara ma' xi ħadd naf li għandu 40-50 sena li approfitta ruħu minn tfajla ta' 16-il sena. U allura naħseb li fl-ambitu ta' din id-diskussjoni fuq din il-materja għandu jiġi ikkonsidrati dawn diversi affarijiet. Minn dak li jkun qed jiġri fil-qorti segwih mill-viċin, isostni li hemm diversi każi li jiġġustifikaw bidla l-isfel. Nemmen ukoll li għandha tinżel għal 16 sena minħabba ċertu tipi ta' każijiet li nrinfaċċjaw aħna. Pereżempju, għandek tfajla ta' 17 sena li ilha toħroġ ma' ġuvni għal 3 snin, dina appena tkun dieħla lejn 18 sena jiskopri din ir-relazzjoni missiera u jirrapporta fl-ast tal-pulizija. Il-pulizija huma obbligati jresqu lil ġuvni, u allura għandek sitwazzjoni fejn għandek żewġ individwi li daqt ħajsiru maġġorenni. Meta għandek allura l-boyfriend qiegħed jitressa l-qorti u tfajla tiegħu li tixtieqi tkun it-tfajla tiegħu li tixtieqi bil-kunsens tagħha tagħmel ċerti atti miegħu illi qed tinstab il-qorti bħala aħna ngħidula parte ċivili.
L-avukat żied jispjega li anke jekk imbagħad il-missier jiddeċiedi li jirtira l-każ, il-qorti tissokta bil-proċeduri tagħha. Każ qed jiġi nifmoħħi fejn din id-darba tfajla qed tiġi mresqa ma mhux ġuvni biex inżommu bilanċ, fejn għandek pereżempju tfajla ta' 17 sena li omma li skopriet li din hija mhijiex eterosessuali tajjeb, ġifieri qabdita ma' tfajla oħra u allura din irrapportata għall-pulizija. Sempliċiment għal fatt illi nħasdet illi t-tifla tagħha hija mhijiex eterosessuali. U għalhekk dina tresqet il-qorti din it-tfajla tixtieq li tkompli toħroġ ma' tfajla l-oħra dal-waqt tagħlaq 18 sena minkejja li l-om irrealizzat u tista' tirtira dak ir-rapport dik il-kwerela xorta waħda l-pulizija tista' tmexxi. What are you waiting for? Love me like you do. Fost l-argumenti ewlenin li jagħmlu dawk favur li l-età tinżelem lil fatt li la darba żgħażagħ huma attivi sesswalment, ikun tajjeb li s-soċjetà tedukhom. Dan fl-istess ħin li tibgħat messaġġi li jwasluhom biex jersu aktar il-qudiem biex jużaw is-servizzi li joffri l-Istat bħal Geo Clinic. L-aspett edukattiv jisħaq fuq ħafna l-ġinekologu Ray Gallia. Dina tillinkja ħafna mal-edukazzjoni. Għaliex għax huwa importanti li inti tagħti l-konsens tiegħek meta inti għandek l-informazzjoni kollha, għandek l-edukazzjoni, ġifieri taf għal xi ġdieħel, taf x'inhuma il-repercussions, taf x'inhuma il-vantaġġi tagħha u allura tidħol b'moħħ miftuħ għal din id-deċiżjoni li ħatieħu. Il-professjonisti jitkellmu mill-esperjenza tax-xogħol tagħhom, iżda l-pubbliku ġenerali x'aktar jitkellem aktar mill-esperjenza ta' ġenitur. Għalhekk jista' jesprimi xi ftit ta' xettiċiżmu, xi ħaġa li notajna meta staqsejna u tkellimna man-nies il-Belt Valletta. Sepp, l-lum il-ġurnata rrid ngħid lew. Kollok it-tfal diffiċli biex tajt iwa. Ma naqbilx. Għaliex? Nħassi jessa jew għaxina kbirtu x'ismu. Imma ma naqbilx. Issa billi tajdlu tagħmilx, mhux xorta jagħmel. Jiena naħseb illi ma sarux maturi f'sa 16, joqoshom dik id-daqsxejn. Isbaħu ikun jafu x'għedin jagħmlu ta' 18 sena mill ta' 16 u ġifieri jien għandi tfal u kont tifel ukoll naf xi jħossu. Għax narajta żgħira għal dak l-affarijiet. Le, da. U inti? Laqqas ma naqbilx. Għaliex ma taqblux? Fimni, kull ħaġa għandha ċertu maturità tagħha naħseb hu. Bħal tal-liċenzja, l-liċenzja taqbel magħha li tinżel għal 16 sena. Iffaċċjat b'argumenti simili l-avukatellu li iddefenda l-ħsieb tiegħu. Minn 16 sa 18 hija età fejn persuna tibda ssir mbagħad adulta. U llum il-ġurnata din again nerġa' ngħid illi hija differenti minn kif kienet is-soċjetà 150 sena ilu ġifieri. Il-ġinekologu Gallia wkoll jesprimi l-istess twemmin għalkemm jgħid li għandu jkun hemm dibattitu. U għalhekk naħseb li iva l-età hemm fejn probabbli wieħed inaqqasha, però din għandu tkun xi ħaġa li tiġi wara konsultazzjoni mal-ħafna nies li huma involuti ma' diversi esperti mill-lat psikoloġiku, mill-lat etiku u mill-lat ukoll tas-soċjetà in ġenerali biex jaraw kif din tista' tiġi implementata għall-aħjar tal-ġenerazzjoni futura tagħna. Bil-bidliet maġla li tisiru fis-soċjetà u l-appelli spissi biex din l-età tinbidel, jaf m'għandumux ma naraw dan is-suġġett fuq l-aġenda nazzjonali. Għal kull argument favur faċilment wieħed isib ieħor kontra, dan ifisser li jekk id-dibattitu jqum ikun wieħed interessanti u li tkun xi tkun id-deċiżjoni iħalli l-frott. Il-fatt li qegħdin niddiskutu din is-sitwazzjoni din il-ħaġa hija fiha nnifisha ġiġa xi ħaġa tajba għaliex għax għall-inqas qegħdin nippruvaw naraw x'inhuma l-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Ir-restawr kien wieħed mill-aktar oqsma illi bbenefika minn fondi Ewropej. Iżda kemm huwa sabiħ meta jsir ħafna aktar xogħol milli wieħed jistenna. Se nifhmu aktar dwar dan fis-servizz li jmiss. Il-wirt storiku minn dejjem kien fost oqsma li l-aktar gawdew mill-allokazzjoni ta' fondi Ewropej.
Iżda riċentament rajna kif grazzi għal għal fl-użu ta' dawn il-fondi kien hemm tfaddil ta' lok għal proġetti ġodda, proġetti li ma kinux maħsuba oriġinarjament. Fost il-proġetti li se jsiru bl-użu ta' fondi li se jkun baqa' minn xogħlijiet oħra hemm Villa Fransija, Casino Notabile, is-Swar tal-Isla u l-Ġnien tal-Gardjola. Villa Fransija f'Ħallija imbniet f'nofs is-seklu 18 mill-familja Fransija, meta l-istil barokk beda tieħel sew fost il-familji sinjuri f'Malta. Għal diversi snin din il-villa tħallit fi stat ta' abbandun. Il-perit Charles Buħaġar spjega kif fil-ġonna qatt ma sar xogħol ta' restawr u partijiet mill-bini sar perikolus ħafna, saħansitra anki l-palazz innifsu. Villa Fransija hija residenza tal-Prim Ministru, iżda l-Prim Ministru l-familja tiegħu ma jgħixux hemm. Fil-fatt il-perit Charles Buħaġar spjega kif anki l-proġett li se jsir huwa maħsub biex ikun il-pubbliku li jgawdu l-post. Però fl-aħħar mill-aħħar l-idea li fil-waqt li aħna nirrestawraw il-palazz kollu kemmu, nagħmluh b'mod għax dan hu l-kunċett tal-proġett li ma jitgawdix biss minn nies li jqogħdu fil-post hawnhekk imma jista' jgawdew ukoll minn nies li jiġu jżuruh. Min Ħallija għall-Imdina fejn mistennija naraw li l-Casino Notabile jerġa' jingħata l-istat li jixraqlu. Ir-restawr fuq din il-binja se jsir permezz ta' kważi 400,000 euro maħruġa mill-Fondi Strutturali Ewropej. Fil-bidu tiegħu dan il-Casino kien jintuża bħala klabb fejn kienu jiltaqgħu in-nies tal-Imdina, iżda ma' żmien spiċċa fi stat ta' abbandun. Is-Sindku Peter Sant Manduka fakkar kif għal diversi snin ma nsabux il-fondi meħtieġa biex isir ir-restawr fuq dan il-wirt storiku. Bħala konsil lokali ħadna l-posti xi 9 snin ilu. Ovvjament il-problemi huma l-pedimenti tal-problema, ġifieri ovvjament bdejna naħdmu biex naraw minn fejn ħanġibu l-flus. U sa bissa ħata Dr. Borġ għandu l-fondi ġifieri x'jirranġa l-post. Dan il-Casino mhux se jkun restawrat biss imma nstablu wkoll użu kulturali. Se jkun ċentru fejn jittellaw esibizzjonijiet, diskussjonijiet kulturali, post informazzjoni u kaffetterija żgħira. Importanza qed tingħata wkoll lin-naħa t'isfel ta' Malta. Minn barra l-proġetti kbar li għaddejjin fiż-żona, fl-aħħar jiem tħabbar kif kienu allokati €9,000,000 fondi biex ikunu restawrati s-swar tal-iżla fuq medda ta' madwar 9 kilometru, kif ukoll biex isir intervent fuq il-Ġnien tal-Gardjola. Ix-xogħlijiet mistennija jibdew bejn April u Mejju ta' din is-sena. Is-Segretarju Parlamentari Jim Bord spjega kif il-Gvern rid jissigura li n-naħa t'isfel ta' Malta tingħata l-attenzjoni li jisħoq ilha għaliex kien hemm żmien fejn din kienet nieqsa mill-proġetti kapitali. Is-suċċessi fit-tmexxija ta' fondi Ewropej huwa doppju għax fil-waqt li l-Gvern qed jagħmel iktar użu mill-fondi Ewropej, dan qed jagħmlu b'tanta għalli qed isiru aktar proġetti milli maħsub. Jekk iżuru ċ-channel ta' One News fuq YouTube tistgħu issibu dan il-programm sħiħ. Inħeġġixkom ukoll issegwu l-ħidma tagħna fil-kamra ta' l-aħbarijiet permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna lejla, il-kumplament tas-serata tajba.